Il-weġgħet tal-ġenituri ta' tfal b'diżabbiltajiet li bħat-tfal kollha għandhom il-ħolm għal ħajjithom, l-isfidi li qed jibqgħu isibu adulti b'diżabbiltajiet fid-dinja tax-xogħol u fil-ħajja tagħhom ta' kuljum, u l-ħidma kbira li għad fadal xi ssir f'dan il-qasam kienu fost it-temi diskussi tul il-Konferenza Nazzjonali bit-tema Ħudu r-Riedni f'idejkom, organizzata mill-Partit Nazzjonalista. Tifel tiegħi llum il-ġurnata joħlom li jmur l-emkast u tiġi għandu tir f'moħħu il-gaming art, sewa baċelerat tal-gaming art. Nitriet nitkellemek, meta nkun naf li t-tifel tiegħi għandu ħolma. F'din il-konferenza fl-okkażjoni tal-Jum Dinja l-persuni b'diżabilità ikkontribwixxew għad kbir ta' kelliema li ddiskutew l-inklużjoni, l-aċċessibilità u s-servizzi li jeżistu f'dan il-qasam. Ma nqasx ukoll id-dibattitu dwar l-edukazzjoni u l-isfidi kbar li għatem għal tfal u adulti biex jieħdu l-aqwa edukazzjoni possibbli bl-abiltajiet differenti tagħhom, kif ukoll id-diffikultajiet biex wieħed jidħol fid-dinja tax-xogħol. Il-konferenza għalqet bl-intervent tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus li huwa wkoll il-kelliem għall-inklużjoni u kwalità ta' ħajja aħjar li qal il-Partit Nazzjonalista ħass il-ħtieġa li jorganizza din l-attività biex ikompli jixpruna aktar diskussjoni u biex jinstabu soluzzjonijiet għall-isfidi li għad fadal f'dan il-qasam. Laqdiet u daw kollha li kienu preżenti llum m'għandix dubju li qed iħossu miegħi wkoll il-bżonn Ronald li nibqgħu naħdmu f'dan is-settur. U allura għalhekk għamilna din il-konferenza biex mid-diskussjoni issa irridu ngħaddu għall-azzjoni. David Aġus qal li mid-diskussjoni issa rridu ngħaddu għall-azzjoni u li huwa ta' importanza kbira li nibqgħu nisimgħu lil persuni b'diżabilità u lill-esperti, iżda li rridu wkoll nattwaw is-soluzzjonijiet illum qabel għada. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista spjega diversi proposti li qed jagħmel il-partit biex jgħin lil persuni b'diżabilità, fosthom proposta biex min għandu dan il-bżonn ikollu assistent personali speċifiku għad-diżabilità li għandu. David Aġus qal it-tema tal-konferenza riedet li ssaħħaħ il-pożizzjoni tal-persuni b'diżabilità billi verament ikunu jistgħu jieħdu r-riedni f'idejhom, iżda biex isir dan irridu ninvestu anke l-flus. Jekk irridu verament impoġġu lill-persuna b'diżabilità familjari tagħhom fiċ-ċentru tal-politika tagħna, irrid ikollna verament il-flus fejn il-persuni b'diżabilità u fejn il-kunċetti tagħna. Għax inkella inutlu nitkellmu jekk mhux se ninvestu, tal-qasam ninvestu xi 40 miljun. Issa dal-aħħar 40 miljun b'ħdejn budget ta' biljun jiena li għadna l-bogħod minn dak li rridu nagħmlu. David Aġus wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' impenjat li jaħdem dejjem aktar ħalli dawk li s'issa għadhom żvantaġġati jkunu jistgħu jieħdu dak li hu tagħhom bidritt, filwaqt li ħabbar li fil-jiem li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se joħroġ qatt ta' proposti dwar il-pensjonijiet f'pajjiżna.